F'dawn l-aħħar xhur tobba u esperti fil-qasam tal-IVF tkellmu dwar kif bis-sistema tal-IVF preżenti numru ta' nisa qed isibuha diffiċli biex ikollhom it-tfal. Fil-fatt il-figuri f'Malta jikkonfermaw li bis-sistema preżenti bejn Jannar 2014 u Jannar 2015 ir-rata ta' twelid kienet biss ta' 8%. Dan ifisser li f'sena 4 biss minn 51 ċiklu ta' trattament tal-IVF waslu biex koppja isiru ġenituri. Għaldaqstant b'kontrast mar-rata ta' suċċess kliniku ta' 30%, ir-rata finali ta' twelid hija baxxa ferm. Quddiem dawn il-figuri tkompli tinħass il-ħtieġa li ssir bidla fil-liġi tal-IVF. Il-Gvern qed jipproponi li tintuża l-iktar teknoloġija avvanzata sabiex tgħin lil dawk li ma jistgħux ikollhom tfal isiru ġenituri. Fost il-proposti msemmija hemm il-vitrifikazzjoni u l-ifriżar tal-embrijuni li tista' twassal għal rata ikbar ta' suċċess fil-proċess diffiċli tal-IVF. B'din il-proposta numru ta' embrijuni friżati ma jkunux ta' iktar minn 2, ifriżar li ma jsirx b'kapriċċ imma jekk il-każ ikun jitlob hekk. Sabiex jenalizza l-bidla fil-liġi tal-IVF iktar kmieni din is-sena, il-Gvern ħatar kumitat interministerjali li miegħu diversi għaqdiet issottomettew il-proposti tagħhom.